Minkejja d-diffikultajiet u l-isfidi interni l-Partit Nazzjonalista qed ikompli joħroġ bl-ideat bħala gvern alternattiv biex il-poplu jkun jista' jifhem aktar x'kapaċi joffri għal Malta u għawdex tagħna. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia waqt li kien intervistat fuq Radju Malta dwar l-aħħar sviluppi politiċi. Qal li l-intenzjoni tiegħu li fih dan il-partit jabbina l-enerġija taż-żgħażagħ mal-entużjażmu ta' dawk li għandhom l-esperjenza. Bħala premessa, il-fatt li inti tintroduċi ż-żgħażagħ ma tfissirx u għatta minn day one illi inti tittarmi lil min għandu esperjenza. Jindejja mat għandna ż-żgħażagħ ta' 18 ma jridu jagħmlu xejn. U għandna anzjani ta' 70 sena li l-enerġija tagħhom hija prezzjuża u jindejja mat iridu nżewġu from day one multiple speeches tiegħi. L-enerġija taż-żgħażagħ mal-esperjenza ta' dak illi għandu l-anzjan. Beda bl-aktar suġġett li bħalissa u fuq fhom kulħadd il-coronavirus, fejn innota kif mill-Oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista qed ikun matur u jappoġġja lill-Gvern fejn għandu jappoġġjah. Iżda barra minn hekk permezz tal-medja tiegħu, il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jeduka lil dawk li qed għandhom id-dubji. Il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' ħireġ bil-proposti fuq suġġett wara ieħor, fosthom anke dwar il-korp tal-Pulizija li bħalissa dejjem minn skandlu ieħor. Fil-fatt, Adrian D'Elia fakkar kif sa ftit tal-jimilu il-korp kien immexxi minn kummissarju mnawwar li kellu diversi każi ta' korruzzjoni quddiemu iżda qatt ma għamel xejn. U wara li Joseph Muscat ma rridx ikeċċih, Roberta Bela neħħieħ mitmexxija tal-korp iżda tefa' u konsulent x'imkien ieħor. Tkellem dwar l-isptarijiet fejn fakkar kif fis-sena li fallew sit il-kumpanija Vitals ingħata 5 miljun euro f'bonus. Dwar dan u reġa' stieden lill-Prim Ministru Roberta Bela, lill-predeċessur tiegħu u anke lill-Ministri relatati biex jiddiskuti magħhom fil-pubbliku. La sissa dawn għadhom jaħarbu d-diskussjoni fil-Parlament. Adrian D'Elia qal li l-flus li qed jinsterqu bloti ta' tliet sptarijiet pubbliċi setgħu jintużaw biex jitjibu l-kundizzjonijiet tat-tobba l-infermiera u ħaddiema oħra fis-settur tas-saħħa. Kieku aħna ma ħallejniex il-daw il-barran jisirqulna 240 miljon. Kieku għanna sistema tas-saħħa illi tista' tħallas aħjar, illi tista' timpjega aħjar, illi tinċentiva l-żgħażagħ tagħna biex jieħdu x-xogħlijiet illi m'għandniex għalfejn nimportaw il-barranin biex jagħmluhom. Għamel referenza wkoll għall-iskema dwar il-beħħ tal-passaporti fejn tenna l-weda ta' gvern ġdid nazzjonalista li neħħi l-iskema tal-beħħ tal-passaporti fil-waqt li jsaħħaħ skemi ta' investiment reali. Dan hekk kif qal li l-iskema tal-beħħ tal-passaporti ħamġitna mal-Unjoni Ewropea kollha, għax ma jistax ikun li ssir Malti sempliċiment għax ikollok il-flus. U tant ma sarx due diligence kif suppost li l-Oppożizzjoni qabdet lista twila ta' kriminali internazzjonali fost dawk li issa saru ċittadini Maltin u Ewropej. Diġà ddikjarajt illi le m'għandix tibqa', imma jekk qed nitkellmu fuq investment scheme nattiraw investituri serji lej pajjiżna, mhux tal-li nneħħi skemi bħal dawk, tal-li nagħmlu skemi li huma serji b'saħħithom li jattiraw investiment ta' veru. Dwar l-immigrazzjoni Adrian D'Elia qal li sa mill-2013 il-gvern laburista ħoloq politika ekonomika fuq żieda fil-popolazzjoni bl-immigrazzjoni. Dan l-istil qed iweġġa l-infrastruttura u jabbel il-pajjiż, peace li ma jiflaħx għalih.